Entużjażmu kbir fost dawk li attendew l-attività soċjali fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista tlieta filgħodu, hekk kif dawk preżenti laqgħu fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Burġ. Kienu bosta dawk li attendew din l-attività soċjali u li wrew l-apprezzament tagħhom lejn Alex Burġ għal passi kbar illi għamel il-Partit Nazzjonalista kemm ilu hu fit-tmum tal-partit. Apparti minn hekk dawk preżenti ħadu l-opportunità biex jitkellmu ma' Alex Burġ dwar il-ħajja tagħhom ta' kuljum u diversi realtajiet illi qed jaffaċċjaw fosthom dwar kif ma jlaħqux sal-aħħar tax-xahar bil-pensjoni u kif ix-xirja illi jagħmlu matul il-ġimgħa dejjem qed tola. Fil-fatt kien għalhekk illi f'messaġġ li wassal lil dawk li attendew Alex Burġ wiegħed mill-ġdid illi se jkompli l-ħidma tiegħu brisq l-anzjani illi kienu propju huma illi sawru l-pajjiżna kif nafuh illum u spjega li permezz tal-ħidma tiegħu ġara darba jkun qed imexxi l-pajjiżna se jkompli jpoġġi l-anzjani u l-familji fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu. Fid-diskors li wassal huwa rringrazzja l-partitarji għax-xogħol li jwettqu għall-Partit Nazzjonalista u finalment għall pajjiżna fejn anke spjega li huma s-sors tal-enerġija tiegħu u li l-ħidma tiegħu tal-Partit Nazzjonalista ma tkunx possibbli mingħajrhom. Jakkumpanja lil kap tal-Partit Nazzjonalista għal din l-attività soċjali kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello li wkoll indirizza l dawk preżenti fejn impenja ruħu li jkompli bil-ħidma tiegħu fit-tmexxija sabiex ikompli jgħin l-Alex Burġ u l-Partit Nazzjonalista jilħqu tragwardi tagħhom għal Malta u għawdex aħjar.